Fil-jiem li għaddew beda x-xogħol tal-bini mill-ġdid tal-bypass tal-Mellieħa u mistenni jkun lest sal-bidu tas-sajf li ġej. Permezz ta' investiment ta' madwar 2 miljun euro, is-sigurtà għal dawk li jużaw triq Lewis Vettinger se tissaħħaħ permezz ta' tagħmir ġdid ta' crash barriers mal-ġnub tal-karreġġjata u central stib ġdida bil-crash barriers fin-nofs bejn il-korsiji f'direzzjonijiet opposti. It-triq kollha li sal-lum qatt ma kienet imdawla se jkollha sistema ġdida ta' lampi fuq arbli. Min barra 4 korsija għal karozzi 2 f'kull direzzjoni, il-bypass se jkollha wkoll korsija għar-rota b'tul ta' kilometru u 400 metru. Fl-aħħar nett il-proġett jinkludi wkoll disin ġdid ta' uħud mill-junctions bejn din it-triq u toroq oħrajn li jinfdu minnha, fosthom it-triq tal-Miżieb u toroq oħrajn li waslu għaż-żoni residenzjali tal-Mellieħa. Il-pjanijiet oriġinali għad-disin mill-ġdid tal-bypass tal-Mellieħa imfassla snin ilu kienu jinkludu it-tneħħija ta' waħda mill-4 korsiji tal-bypass bħala miżura ta' sigurtà. Fil-fatt, partijiet oħrajn ta' din il-bypass kif ukoll partijiet mir-rotta bejn il-Mellieħa u ċ-Ċirkewwa kienu diġà ċekknu għal 3 jew 2 korsiji fis-snin li għaddew meta nbnew mill-ġdid bħala parti minn proġett finanzjat mill-Unjoni Ewropea. Ftit ġimgħat ilu il-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali talab lil Transport Malta tqis mill-ġdid il-pjanti oriġinali għal bini mill-ġdid tal-bypass bilan li triq tibqa' b'4 korsiji. Wara li l-pjanti ta' triq ġew riveduti, il-periti tal-awtorità konfermaw li l-bypass tista' tiġi mtejba biex ikollha diversi miżuri ta' sigurtà mingħajr ma tidjieq għal 3 korsiji. Il-pjanti tekniċi ġodda ġew diskussi mal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa u x-xogħol meħtieġ beda minn diversi kontratturi fil-jiem illi għaddew.